Il-kandidata Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Clodetta Bella Baldacchino tkellmet dwar il-bidliet kbar li ġabu qed iġib il-Partit Laburista u li fissru ġid kbir għal familji Awċinu Maltin. F'diskors f'Santa Luċija Bella Baldacchino tkellmet favur miżuri għal familji li ħadmet dwarhom fiħdan Gvern Laburista u semmet ukoll għatta bidliet li tejbu l-ħajja tal-pensjonanti. Fil-waqt li tagħti elenku ta' dawn il-bidliet jitkellmet dwar oqsma fejn jaħtieġ li jsiru bidliet oħrajn għax illum il-pajjiż għandu pedament sod fuq id-direzzjoni li ġab il-Partit Laburista. Direzzjoni li ġabet maħa suċċessi li pajjiżna ġimdorri jemmen minn gvernijiet nazzjonalisti li ma kienx possibbli li jsiru. Dak huwa aħna, dak huwa il-Partit Laburista, għax aħna ġid biss nafu nagħmlu. Hawn appellat li dawk li għadhom jaħsbuha jekk ivvotawx. Fil-waqt li wieħed jifhem il-weġġat u l-ħtiġijiet ta' kulħadd, żiedet li ma tivvotax mhix soluzzjoni għax wieħed ikun qed iwitt titriq lil nies bħal David Casa. Dan wara li Casa diġà ddikjara li dak li jagħmel s'issa mhu xejn u li se jagħmel ħafna are, tant li jrid jagħmel gwerra qaddisa lill-Gvern Laburista. Fit-8 ta' Ġunju nivvotaw favur ġustizzja ta' vera ma' kulħadd, favur ħaq u sewwa, favur dawk li għalihom bil-fatti Malta tibqa' tiġi l-ewwel u qabel kollox. Bella Baldacchino temmet tgħid li fit-8 ta' Ġunju rridu nażlu jekk nagħtux vot qawwi ta' fiduċja lill-Gvern Laburista elett bl-akbar maġġoranza sentejn ilu jew jekk irridux inħallu lil min jimmanuvra minn wara l-kwinti biex jimmina r-rieda sovrana tal-poplu tagħna.